Is-Sibt 28 ta' April 1958. Dakinhar il-General Workers Union ordnat strajk ġenerali wara li ġimgħa qabel il-Gvern ta' Mintoff irreżenja hekk kif l-Ingliżi bdew jagħtu s-sensi minn mas-servizzi Ingliżi. Dan kien magħruf bħala ir-rundown li ġie wara li t-taħdidiet dwar l-integration ta' Malta mar-Renju Unit sfumaw fix-xejn. Dik il-ħabta il-Perit Dom Mintoff kien għamel appell imqanqal. Quddiem Alla għandna raġun. Issa sta għalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna, jistħuna uliedna u li tuliedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti irid bil-fatti juri li Malta għalina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Il-Gvern ta' Mintoff li kien favur l-integration biex xogħol il-livell tal-għajxin tal-Maltin għal dak li kellhom l-Ingliżi kien għadda riżoluzzjoni fil-Parlament li baqgħet magħrufa bħala il-Break with Britain Resolution. F'dawn iż-żminijiet komplew jissaħħu s-sentimenti lejn il-ħelsien tartna mill-ħakkiem barrani. Jekk da ġielet għall-integration, kif għalli jara l-programm elettorali u tara x'kien jgħid jew bħalkom jew mingħarkom. Jiġifieri Mintoff ġa kellu dak il-pjan illi jekk l-Ingliżi ma jtunix l-integration u l-integration rieda għax ħaseb illi l-poplu Malti jista' javanza bħall-Ingliżi dakinhar, imur għal u minn hemm bdiet il-ġlieda għall-ħelsien. 60 sena ilu Malta uriet idwejja u d-diżapprovazzjoni tagħha l-mod mhux xieraq li bih ġiet trattata mill-Gvern Ingliż. Is-sitwazzjoni tant kienet prekarja li l-forzi tal-pajjiż ħarġu fit-toroq jagħtu bil-lembubi li l-kull min ħareġ jipprotesta u saħansitra kaxkru flases u lejn il-ħabs diversi nies, fosthom lil Patrick Holland u Agata Barbara. Ħalġu il-Pulizija ta' De Grey u kien hawn mhux kaos, kien hawn protesta veru għal-ħelsien ta' Malta. Dikinhar twielet il-moviment biex nibdew niġġieldu għal vera indipendenza ta' Malta. Alfred Gallia li kien apprentist it-tarsna wkoll ħareġ jipprotesta u jirrakkonta kif ommu qaltlu biex ma jdumx barra iżda ma kellux ikun. Għalt li ftit, għalt li jekk toħroġ, għalt li ddumx, għalt li qatt nagħmellek ftit ross il-forn. Kiltu inti r-ross, taf wara kemm kiltu r-ross, wara 17 ġurnata arrestat il-ħabs ta' Kordin, b'saqajja iksura, saqajja saret li daqshekk bil-lambuba, min jgħidulni ta'